Fisem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu u magħkom il-kol. Jeżis qegħdin niċċelebraw is-solennità għalina tal-martirju tal-Apostlu Missierna San Pawlu. Aħna nużżuh bħala l-padrun ta' din il-parroċċa. U għalhekk għandna nħarsu lejh bħala dak li imexxina fil-fidi u li għadda qudiemna biex jagħtina l-eżempju u pritkanna l-fidi meta kien fostna. Għalhekk fil-bidu ta' din il-qudiesa sejrin ngħidu il-tlet salvi tat-tieni għasar tal-festa tiegħu. Insegwu minn fuq il-karta. Intom dawn iżammitu sirmiej tiġri kollu riġejtuni. Nibqija emmel fuq għalina il-kuruna ta' ġustizzja
li bija dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust. U mhux biss lili, biss imma wkoll dak kollha li jkunu għexu x-xewqa tat-terra tiegħu. Il-mulej waqaf tiegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tiġi mxammra sal-aħħar u ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien ġejt meħlus minn ħadd miljun. Il-mulej jeħbisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-salma tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Dak iż-żmien Ġesu wara kull il-ħdax għalihom. Morru fid-dinja kollha xandru l-ċara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen li tagħmel tisalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. Dawn huma l-miraqli li jsieħbu lil dawn li jemmnu. Fisqi jkeċċu xjaq, jitkellmu b'isna ġodda, jaqbdu sriet bidejhom. U jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma jagħmilhom sara, iqegħdu jdejhom fuq il-ħorda u dawn ifiqu. Il-kelma tal-mulej. Mal-faċċata tal-Knisja tagħna għal matul il-festi titolari soltu jitwaħħlu tliet kelmiet vittri kbar biex jarhom kulħadd. Illi jgħidu Manius Sanctus Paulus. Tliet kelmiet li missirijiet naderilhom illi jesprimu l-istima tagħhom lejn San Pawl il-Padru tagħna. Din is-sena ma waħħalnihomx minħabba iċ-ċirkustanzi. U għalhekk se nieħu spunt minnhom biex flimkien naraw eżattament x'ridu jgħidu l-antiki malli tidħol f'din il-kolleġjata mill-ewwel tieħu sens ta' dawn it-tliet kelmiet. Anzi l-iktar tal-ewwel kelma, Manius. Għandna tliet xbijat ta' San Pawl li jfakkruna f'din il-kelma. L-eħdem xbija qiegħda qudiemna illi tiddomina l-Knisja. Il-kwadru titolari regalat mill-benefattriċi insigni Kosmana Navarra. U li fih naraw ix-xbija sabiħa kbira ta' San Pawl. Imdawwar folla nies. Uħud minnhom kienu nawfragi u oħrajn il-Maltin illi laqgħu. U għek rridu jidher għaliex huwa verament Manius. Din mhijiex ritratt ta' San Pawl tagħna.
il-għaliex minn deskrizzjoni tat-tieni seklu illi ħallilna sal-Ewsebju jiddiskrivi lil San Pawl li kien pjuttost raġel sajjar, daqsxejn samrani u anki kellu problema biex jitkellem ċar. Imma f'din l-istat waħna qegħdin naraw dak illi naraw aħna li nħobbuh minn San Pawl. Missirijietna irriflettew f'din l-istatwa dak li l-istima li kellhom f'qalbhom ta' San Pawl. Statwa simbolika illi għalina tfisser ħafna u hija għażiża ħafna. Ejjew nħarsu ftit lejn id-dettalji ta' din l-istatwa tagħna. Dan li kien biċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mħallsa. Kif jista' jkun li fuq il-ġifer San Pawl qaddes l-Ewkaristija u mbagħad fejn kien kalzrat ma qaddis. Bil-fors illi dan il-post huwa l-ewwel post illi laqa fih lill-Kristu Ewkaristija. U ta' dan aħna wkoll għandna din it-tifkira. Għaliex il-festa prinċipali tagħna hija festa tal-Ewkaristija mħallsa wkoll. San Pawl minn hawnhekk f'Malta u qiegħed isellmilna u qiegħed ifakkarna fil-prinċipji tagħna. Imma mbagħad għandna t-tielet ġbija kbira ta' San Pawl li hija mbiġġija fis-saqaf tal-kursija tagħna. Mhux iżjed f'Malta qiegħed San Pawl hemmhekk imma qiegħed fil-glorja. Ir-rabtin li jbenġu kbir anke fil-glorja tiegħu lil San Pawl. Bl-istess simboli illi naraw fis-soltu, ix-xabla tal-kelma u tal-martirju u bil-ktieb tal-Evanġelju fidejh. Mhux iktar imħasseb imma minn hemm fuq qiegħed imexxina biex aħna naslu miegħu u miegħu ngħidu il-mewt hija rebħ għaliex taqqadna miegħu u taqqadna ma' Ġesu u ma' Alla il-Kbir. L-istatwa għażiża tagħna li bnisniħu wkoll il-ċurkett mal-mantar. U dawn it-tnejn jissemmew f'waħda mill-paraboli ta' Ġesu. Biex aħna wkoll ma nibżawx nuru l-fidi tagħna quddiem kulħadd u nibqgħu għal dejjem fidili lejn dak l-Evanġelju illi sejjaħtilna għalih. Viva San Pawl!
Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollu.
النار اللي بيحكي الكفس للرسل ويصيرنا صلاة في الخسيب والمرحة والكنيس كلها بكريستوس البيرة Monsignor Arcisco ordina diversi sacerdoti, fostom il-sacerdot Nobel tagħna, il-parroċċa tagħna, Chris Buġejla. Għal-parroċċa tagħna. Però qabel ma nhar l-10 ta' Ġunju fid-9 ta' bil-lejl Eccellenza tiegħu Monsignor Arcisco Charles J. Scicluna, Arciscof ta' Malta, għarrafni illi kien irċieva id-digrit tal-Knisija tiegħu il-Papa Franġisku biex din il-Knisja parrokjali u kolleġjata tiġi elevata għad-dinjità ta' tal-Knisja tiegħu il-Papa li huwa datat 4 ta' April 2020 jiġi moħri solennement meta nikbirku u nikkonsagraw l-altar ġdid fl-20 ta' Settembru li ġej. Mbagħad għada filgħodu ser nagħmlu l-pellegrinaġġ il-Vara Aziza tagħna ta' San Pawl madwar il-Dorotana. Aħna ma millix l-istorja, imma dan id-digriet tal-Papa ikkonferma l-istorja li din hija Knisja illi hija magħquda intimament mal-ħajja ta' San Pawl mhux għal-Malta mhux nazzjonali biss, imma b'mod is-salat tagħha huwa internazzjonali. Din tfisser Bażilika. Bażilika huwa t-titlu ta' din il-Knisja illi issa minn Ruma ġiet magħrufa l-importanza tagħha. U dan għandna nkunu kburin. L-arma ġdida li tibda tidher fuq dokumenti uffiċjali tal-parroċċa tagħna, fis-siġil tal-parroċċa, illi turi il-Bażilika għandek il-ġwievel ta' Ruma u l-umbrettu tal-Bażilika. Fiha inkorpora l-insilji tar-Rabat u din ir-Rabat u tal-parroċċa u min-naħa l-oħra. Fin-nofs għandna rabta mal-ordni sovran ta' San Ġwan. Hija rabta antika ħafna u allura sibna biex tkun parti integrali mill-arma tal-Bażilika tagħna. Dimus Paulus il-Kapital. San Pawl kien jgħix hawnhekk Malta.
minix apostlu, ma rajtx l-sidna Ġesu. Mintomx intom l-opra tiegħi fil-mulej, ukoll jekk stessa tagħtihom li minix apostlu, għalikom jien. Għax is-siġil tal-apostolat tiegħi huwa intom stess fil-mulej. Il-kelma tal-mulej.